Mat-twaqqif ta' Teatru Malta, il-Kumpanija Teatrali Nazzjonali daħlet għal bosta sfidi, fosthom it-traduzzjoni, it-tluħ u l-pubblikazzjoni ta' klassiċi tat-teatru modern bil-sinna, fosthom b'xogħlijiet ta' Harold Pinter u Eugene Ionesco. Teatru Malta beda bil-proġett klassiċi fl-ewwel programm tiegħu fl-2018 fejn bdejna biex niċċelebraw l-anniversarju mill-mewt ta' Harold Pinter bit-traduzzjoni ta' The Hot House ta' Harold Pinter. Mbagħad ippubblikajniha wkoll. Is-sena ta' wara mbagħad għażilna lil Eugene Ionesco illi huwa kittieb Franċiż Rumen ukoll ħadem fid-dinja tal-assurd u traduċejna l-play Rinoċeronti għal-Malti. Għażilna lill-awturi bħal Harold Pinter għax provajna żewġuhom ma' anniversarji, però mhux għalhekk biss imma huma monstri saħkri kif jgħidu Italjani ta' dinja tat-teatru fejn bidlu ħafna modi kif kien isir it-teatru tradizzjonali. U għalhekk imbagħad l-għażla l-oħra kienet Eugene Ionesco. Anke biex ikun hemm ċertu kontinwità. Fil-fatt il-perjodi mhumiex daqstant distanti u assoċjajnihom ukoll kif għadd ma' anniversarji anke fil-każ ta' Ionesco fejn kellu l-25 sena anniversarju. Però mhux biss l-għażla tal-awturi imma aktar minn hekk l-għażla tax-xogħol. Deċidejna li mmorru għal dan ix-xogħol għax ħsibna li kien relevanti, ġifieri vera li għażilna il-Harold Pinter u l-Eugene Ionesco, però il-kuntest huwa li għażilna The Hot House ta' Harold Pinter, li għażilna Rinoċeronti ta' Eugene Ionesco. The Hot House kienet titkellem fuq affarijiet ħżiena, korruzzjoni, kważi li kienet issir ġosptar tal-mart mentali illi dak iż-żmien kien relevanti. Jew kif jinżamm dan l-isptar u l-idea ta' mart mentali in ġenerali. Rinoċeronti hija fuq l-aljenazzjoni, xi tfisser li tkun konformist. Ġifieri rajna li fid-dinja tal-fake news ta' ħafna nies li jaraw x'jemmnu skont x'temmel il-maġġoranza kien relevanti ħafna. Ġifieri aktar mill-għażla tal-awturi biss aħna nfittxu xogħol u dan ix-xogħol irid ikun kif għadd prodott bil-Malti għall-ewwel darba. Huwa kruċjali biex ikollna teatru relevanti imma anke li nkunu nistgħu nħabbtu lilna nfusna l-identità li hija kelma perikoluża llum tagħna fid-dinja. Il-lingwa tagħna hija lingwa li turi minn aħna b'ħafna modi. U naħseb illi tajjeb illi nifhmu dak li qed jgħid ħadd ieħor bil-lingwa tagħna, speċjalment fid-dinja tat-teatru u l-kultura in ġenerali. Naħseb li kbar sfida hija l-iżvilupp tal-udjenzi, għax forsi kif nisimgħu li huwa teatru klassiku nibżgħu ngħidu isma' teatru klassiku. Hemm oħrajn li jinteressaw ruħhom aktar, però naħseb illi hemm daqsxejn ta' tabu. Meta t-teatru klassiku huwa klassiku raġuni, għax xi darba kien relevanti ħafna, kien għamel ħoss kbir u ħalla impatt fuq l-udjenza. U naħseb li huwa klassiku wkoll għax illum għadu jista' jħalli impatt. Il-proġett klassiċi huwa weda illi jiena bħala direttur artistiku tista' tgħid għamilt fejn jidħol programm ta' Teatru Malta illi kull sena nibqgħu nipproduċu xogħol ġdid li jiġi tradott tal-Malti u pubblikat. Qed ngħid pubblikat għax hija importanti ħafna aħna dawn ix-xogħlijiet ma mitux mal-produzzjoni, imma ġew pubblikati flimkien ma' xogħlijiet oħra tal-awturi illi qatt ma ġew pubblikati. Allura llum il-ġurnata tista' ssib fuq l-iskaffa xogħlijiet ta' Harold Pinter bil-Malti, ta' Eugene Ionesco bil-Malti. U jiena nixtieq li wara ammont ta' snin tista' jkollok l-isbaħ xogħlijiet it-teżori tad-dinja illi juru kemm l-istorja ta' pajjiżi differenti, kemm stejjer ta' kulturi differenti, aċċessibbli bil-Malti biex jiġu prodotti u anke jinqraw għal-fejn.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.